Fil-qorti Jeffrey Pulicino Orlando żvela li kien ingħata taħriġ minn Peppe Azzopardi dwar kif kellu jġib ruħu f'konferenza tal-aħbarijiet fuq il-PBS lejlit l-aħħar elezzjoni ġenerali u li għalija kien indbat bħala ġurnalista tal-Midja Nazzjonalista. Azzopardi tqabbad jagħmel dan mill-Partit Nazzjonalista. F'intervent telefoniku li jagħmel it-tlieta filgħodu kważi 24 siegħa wara x-xhieda tad-Deputat Nazzjonalista waqt programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Peppe Azzopardi jikkonferma li fil-perjodu ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali huwa kien iċemped il Jeffrey Pulicino Orlando biex jara kif inhu. Azzopardi jgħid li hija xi ħaġa ġo fih illi jgħin lil kull min ikun ippersegwitat. Kont allura inċempillu nara kif inhu kif nagħmel jien ma' kull persuna oħra pubblika u mhijiex illi nara li tkun persegwitata fil-medja. Dak huwa xi ħaġa ġo fija. Skont Azzopardi dakinhar tal-konferenza tal-aħbarijiet huwa kien hemm il-kuntatt mad-Deputat Nazzjonalista madwar siegħa qabel ma bdiet l-istess konferenza. Siegħa qabel ma mar, jidilli siegħa biex qed ngħid siegħax ma nistax inkun preċiż ma żammejt il-ħin, ma xi siegħa qabel ma Jeffrey mar propju din il-konferenza stampa jiena kellimtu kif qal anke hu stess, kellimtu u tajtu parir mhux jgħid imma kif jikkomunika aħjar fil-medja. Minkejja li Peppe Azzopardi ma qalx fejn sar dan il-kuntatt bejnu u bejn Jeffrey Pulicino Orlando One News jista' jikkonferma illi dan il-kuntatt sar fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-fatt li f'nofs kampanja elettorali Peppe Azzopardi mar jiltaqa' ma' Pulicino Orlando fil-kwartieri ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jkompli jikkonferma kemm bil-kontra tal-impressjoni li qed jipprova jagħti il-preżentatur ta' Xarabank it-taħriġ li huwa tal-Deputat Nazzjonalista kien parti minn strateġija kkoordinata direttament mill-Partit Nazzjonalista. Skont artiklu 19 tal-Att tax-Xandir, dawk li l-pubbliku jaraf bħala preżentaturi jew reporters tal-aħbarijiet jew programmi dwar ġrajiet kurrenti fl-Istazzjon Nazzjonali jridu jidhru li jkunu imparzjali. L-istess liġi tisħaq fost oħrajn illi dawn il-preżentaturi jew reporters m'għandhomx jgħidu kif jivvotaw jew juru ma' liema partit politiku jżommu. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni Laburista x-Xandir pubbliku Gino Kawki fakkar kif ġimagħtejn ilu il-Partit Laburista kiteb liċ-Chairman tal-PBS Joseph Mizzi dwar il-mod kif il-preżentatur Lubondi iddikjara fuq Net TV kif se jivvota fl-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Għal min se tivvota fl-elezzjoni li jmiss? Għall-Partit Nazzjonalista. Waqt li qal li l-preżentatur tal-programm Bondi Plus għandu kull dritt li jesprimi l-opinjoni tiegħu, Gino Kawki saħaq li Lubondi ma jistax jikser il-liġi u dak li qal pubblikament jiskwalifikah milli jippreżenta programmi ta' ġrajiet korrenti fuq il-PBS. Is-sitwazzjoni gravati tnejn meta ġie żvelat kif Peppe Azzopardi kellu rwol kruċjali fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-2008. Fl-istess waqt li kien imexxi programmi b'temi politiċi u li fihom l-elettorat kien għadu qed jiddeċidi kif se jivvota. Gino Kawki staqsa jekk Peppe Azzopardi jiġħaġ li kienu wkoll il-coach ta' kandidati oħra tal-Partit Nazzjonalista fosthom ta' Lawrence Gonzi. Din is-sitwazzjoni hija inaċċettabbli u quddiem dawn l-iżviluppi l-awtorità tax-Xandir ma tistax tibqa' passiva. Partit Laburista ma ħajħalli lil ħadd juża x-xandir tal-Istat kif jaqbel lilu, ma ħajħalli lil ħadd idawwar ix-xandir tal-Istat imħallas bi flus il-poplu jiġi użat bħala parti mill-magna tal-Partit Nazzjonalista. Impjegata ta' Radio RTK fetħet proċeduri fit-Tribunal Industrijali kontra l-management tal-istazzjon fuq allegati diskriminazzjoni. Fil-proċeduri li fetħet kontra il-management tal-RTK, l-impjegata Sabrina Ġusi sostni li saret diskriminazzjoni kontrija fl-għażla li saret għal-kap ta' taqsima tal-aħbarijiet u editur ta' RTK u Media Center. Tajt li minħabba kwistjonijiet politiċi, il-management tar-radju kiser il-liġi dwar ir-relazzjonijiet industrijali li titlob għal trattament ġust tal-impjeg kif ukoll għal trattament xieraq fil-mili ta' vakanzi u promozzjonijiet. Il-Big Ben l-arloġġ l-aktar famuż fid-dinja hija Timil. Inġiniera sabu li l-Big Ben diġà għamil 18 il-pulzir mill-pożizzjoni oriġinali tiegħu. Il-kawża aktar xi tħaffir kontinwu li qed isir f'Londra biex jiżdiedu l-linji tal-underground. Inġiniera qalu li fil-każ tal-Big Ben is-sitwazzjoni mhix daqshekk gravi daqs tat-Torri ta' Pisa. Madankollu l-istess inġiniera jgħidu li jekk ma jittieħdux miżuri ta' prekawzjoni, il-Big Ben jista' jiġrilu pat-Torri ta' Pisa. Il-possibilità li dan jaqa' iżda huwa proċess li għandu jieħu eluf ta' snin.
Operaturi fis-settur tal-proprjetà jqamu żewġ kwistjonijiet prinċipali dwar il-futur tal-industrija f'pajjiżna. Dawn kienu jinkludu tariffi eżaġerati lil MEPA imponit fuq l-applikazzjoni tal-iżvilupp u l-iskema ta' residenzi permanenti u li tqajmu f'konferenza li saret il-bieraħ filgħodu. Il-perit Michael Falzon, president tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, qal li għandha ssir konsiderazzjoni tat-tariffi li qed jitqiesu bħala taxxa oħra. Il-kellim ewlieni laburista Carmen Uvella sostna li l-Gvern ma jridx iħares lejn dan is-settur bħala sors ta' aktar taxxa. Il-President tal-Kamra tal-Periti Vince Cassar qal li t-tariffi żdiedu b'4 jew 5 darbiet u se jwasslu biex ikompli jola il-prezz tal-bini.